Fil-ġurnata ta' tnejn Malta esperjenzat l-aktar ġurnata sħuna li qatt ġiet irrekordjata fix-xahar ta' April. Minn informazzjoni mill-istazzjon ta' temp bħallija, Malta daqet temperatura rekord li laħqet il-31.8 gradi Celsius għal ħabta ta' 3:15 wara nofsinhar. Din it-temperatura fissiret 12 grad Celsius ola mill-medja staġjonali. Qabel il-ġurnata tal-1 ta' April 2024, l-aktar waħda sħuna mkejla fl-istorja għax-xahar ta' April kienet dik ta' 9 ta' April tal-1985, 39 sena ilu bit-temperatura dakinhar tmiss 30.7 gradi Celsius. L-istazzjon ta' temp bħallija rapporta li minkejja d-disħana barra minn loka, it-temperaturi mistennija jerġgħu jonqsu minn 3 ta' April u jinslu bi kważi 10 gradi Celsius f'daqqa minħabba r-riħ fuq li jdur mill-Majestral. Il-preżenza tax-xemx xorta se tibqa' qawwija b'raġġi tal-indiċi UV qawwija u għaldaqstant il-pubbliku għandu xorta waħda joqgħod attent meta jkun espost dirett fix-xemx.